Il-Gvern qed jgħid li se jeddedika ma' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin għal proġetti ambjentali. Madankollu meta teżamina sew dan il-budget tirrealizza li mhux kollox wartu żgħar. F'dan il-budget il-Gvern wiegħed li għas-sena li ġejja se jkun qed iżid mal-1200 punt ta' ċarġjar għal karozzi elettriċi biex bekk f'pajjiżna ikollna total ta' 1540 postijiet fejn wieħed jiċċarġja sal-2024. Ideja tajba, sakemm tirrealizza li ħafna nies mhux se jkollhom aċċess għal charging station. Il-Gvern qed jintrabat li jagħmel diversi proġetti li jħaddru lokalitajiet l-iktar urbani fosthom f'Bormla, f'Birzebbuġa, il-Ħamrun fost oħrajn. Waqt il-budget, il-Ministru tal-Finanzi spjega kif fix-xhur li ġejjin se jkunu qed jaqilbu diversi parkeġġi miftuħa għal dawk taħt l-art sabiex minflok ikollna spazji ħodor. Fix-xhur u snin li ġejjin mistennija li jibdew l-investimenti ta' diversi proġetti fir-rigward tal-immaniġġjar tal-iskart fosthom l-Eco-Hive, Organic Processing Plant, Material Recovery Facility u Skip Management Facility. Clyde Caruana ħabbar li l-Gvern se jkun qed joffri skemi għall-installazzjoni ta' pannelli tax-xemx u batteriji ħażna tal-enerġija rinnovabbli, heat pump water heaters u solar water heaters u restawrazzjoni ta' bjar ta' djar antiki. Skemi li ilhom jingħataw sa minn żmien Gvern Nazzjonalista. Iżda fil-waqt l-indirizza diversi sfidi li pajjiżna qed jaffaċċja nesa ħafna punti kruċjali. Pereżempju, nesa kompletament il-Park Ġeoloġiku li kellu f'moħħu li jsir farlab sewwiet iż-Żurrieq meta kien qed jikteb il-manifest elettorali. U l-kampanja lanqas imsemmija darba waħda biss. Aħseb u wara kemm se jagħti lura żoni u passaġġi li kif kien qalu stess għandhom jitgawdew minn kulħadd. Is-siġar ineżistenti għall Gvern Laburista minkejja li kien wieħed li se jitħawlu mal-100,000 siġra fil-5 snin ta' din il-leġislatura. U wed oħra dik li triq Sant'Anna fil-Furjana tingħata lil pubbliku. Il-karozzi jibdew jgħaddu minn taħt l-art minflok mit-triq ewlenija kif nafu llum il-ġurnata. Din ukoll intesiet. Anke kemmuna intesiet minkejja li kien pjanat li jsir proġett ta' forestazzjoni għal din il-gżira.